Mandy Vella, ċempju tal-kuraġġ u d-determinazzjoni fil-ħajja. Ta' 3 snin it-tobba ndunaw li għandha kundizzjoni ġenetika ta' cystic fibrosis li bdiet gradwalment ħalli bla saħħa minħabba anke komplikazzjonijiet fil-pulmun. Lil-Mandy morna nkellmuha f'dara fiż-Żurrieq u fil-waqt li sibnija tilqana li x'kienet kommessa li bl-istorja tagħha tkun ispirazzjoni għal oħrajn li jinsabu qed jgħixu fid-dibatija tal-Mart, Mandy qaltilna li fit-tfulita kien hemm xi ħaġa qiebsa li baqgħet tagħtiha ġewwa. Jiena meta kont l-iskola ġieli kien hemm parents eżempju li qalu tfal tagħhom biex ma jibqgħux ikellmuni u ma jibqgħux dejja. Iżda fil-verità iktar nista' nieħu jiena minnhom li huma jistgħu jieħdu xi ħaġa minni għax jiena li għandi ġenetika u mhix ħaġa li tittieħed. Kienet din l-immarġinazzjoni li ġarbet fl-iskola li għandha twassal għal aktar għarfien dwar cystic fibrosis u biex nies bħala jkollhom l-isfidi tagħhom inqas diffiċli. Bdejt ninduna wkoll li anke tfal żgħar li jkunu ġol iskejjel qed ibagħtu minn nuqqas ta' awareness fuq is-CF allura ma jkunux forsi jistgħu jgħinu xi ħadd li jkollu CF fi-klassi tagħhom u ddeċidejt li nitkellem biex forsi hawn Malta jkun aktar awareness u l-ħajja tagħna tkun iktar faċli. Mawa News, Mandy twassal xewqa li tixtieq issir biex tassew dan is-suġġett ma jibqax tabu. Nixtieq ħafna anzi li nkabru l-awareness u forsi anke nibdew nagħmel talks fl-iskejjel anke jekk ikun hemm tfal bis-CF ikun hemm xi ħadd li jekk li jitkellem għalihom daw it-tfal għax jien għaddejt minnhom. Fuq kollox, Mandy tgħallimna tagħlima sempliċi iżda sewja fil-ħajja li qisha bħal dik il-mudija li fiha tlajja u l-inżul. Kuraġġ irid ikollok dejjem, ġieli jiġu ġranet li nħossni nqra fimni dawn da kulħadd tiġrilu, però what's the use li nqgħod bil-qiegħda u noqgħod nitħassel lili nnifsi, hekk tqum tirringrazzja l-Alla li tak ġurnata oħra u tipprova tkompli l qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.